Żewġ persuni tilfu ħajjithom fil-baħar f'aċċidenti separati wara li sabu rwieħhom f'diffikultajiet waqt li kienu f'żewġ bajjiet, waħda Malta u l-oħra Għawdex. L-ewwel traċedja sseħħet għall-ħabta tas-sija ta' filgħodu fl-inħawi tal-Exiles f'Taslima. Fil-fatt mill-ewwel investigazzjonijiet tal-Pulizija jirriżulta li żagħżugħ ta' 25 sena minn Nepal, residenti f'Ħalqormi, miet wara li sab xi diffikultà fil-baħar. Il-vittma niżel jom ma' xi ħbieb meta għal xi raġuni seħħ l-aċċident. Kienu sħabu stess li tellgħu l-art u minnu fih sejħu għall-għajnuna. Sfortunatament iżda ġie ċertifikat mejjed ftit tal-ħin wara li tieħed l-isptar Mater Dei. Sa dan it-tant anzjan ta' 67 sena mill-Munxar tilef ħajtu wara li wkoll sab ruħu f'diffikultajiet waqt li kienet jom għall-ħabta tas-7:15 dalgħodu fil-bajja ta' Xlendi. Xi persuni lemħu persuna mitlufa minn sensija fil-baħar u kien għalhekk li ntalbet l-assistenza tal-Pulizija. Minnu fih wasal tim mediku iżda r-raġel kien iċċertifikat mejjed fuq il-post. Dwar dawn il-każi nfetħu inkjesti maġisterjali waqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.